Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ħabbar li għal-raba sena konsekuttiva il-Gvern se jolli l-pensjonijiet. Il-miżura se tiswa l-Gvern 10 miljun euro u se jgawdu minna aktar minn 92,000 pensjonant. Il-Ministru Cicluna qal li mis-sena d-dieħla l-Gvern se jagħti żieda ta' 4,50 € fil-ġimgħa li tinkludi l-kumpensa l tal-ħajja lill-pensjonanti kollha tas-Sigurtà Soċjali, jiġifieri pensjonanti tal-irtirar, l-irromol, tal-invalidità u dawk li jirċievu l-pensjoni tal-età. Il-massimu ta' dħul minn pensjonijiet li mhux se jkun intaxxat se jitlaq għal 14,434 €. Tħabbar ukoll li l-eżenzjoni għal 4,500 pensjonant tas-servizz se tiżdied b'200 € għal 2,466 €. Apparti dan, tħabbar li mis-sena d-dieħla mal-2,200 pensjonant tas-servizz ta' 72 sena jew aktar se jibbenefikaw minn żieda ta' madwar 11 € fil-ġimgħa fil-pensjoni tagħhom tas-Sigurtà Soċjali. Il-Ministru għall-Finanzi żied iħabbar li 29,000 anzjan u anzjana li jgħalqu 75 sena se jerġgħu jirċievu qgħodja ta' 300 € fis-sena b'nefqa ta' 9 miljun €. Mis-sena d-dieħla se jiżdied ukoll il-bonus li beda jingħata 4 snin ilu lil dawk li ma ħallsux biżżejjed bolol u m'għandhomx pensjoni. Il-Ministru Cicluna qal li dan il-bonus se jiżdied b'50 € għal 200 € fis-sena għal dawk li ħallsu aktar minn sena bolol iżda anqas minn 5 snin. Il-bonus ta' dawk li ħallsu aktar minn 5 snin bolol se jiżdied għal 300 € fis-sena. B'din il-miżura se jibbenefikaw madwar 12,500 persuna. Il-budget tas-sena d-dieħla jinċentiva l-persuni jibqgħu fid-dinja tax-xogħol wara li jgħalqu l-65 sena, kemm fil-privat u issa wkoll fis-settur pubbliku. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar li l-Gvern alloka 11 miljun € oħra biex jindirizza l-inġustizzji tal-imoddi u li se jinqasmu bejn 6,000 ruħ. Fl-istess waqt se jiġi fit-tmiem l-proċess biex jitħallsu l-arretrati tal-pensjonijiet lill-eks ħaddiema tal-Malta Electricity Board u l-werrita tagħhom.